L-għeluq ta' dan iċ-ċentru mhux biex ser tkun ħsara psikoloġika u emozjonali għat-tfal tagħna imman kif il-mod kif jaħsbuha fuq ir-reliġjon. Saħħu dan bosta ġenituri li jibgħatu lil uliedhom il-Mużew tal-Imsida, ċentru li wara 116-il sena mistenni jispiċċa magħluq minħabba nuqqas kbir ta' tfal li attendu kif ukoll nuqqas ta' soċi. Din id-deċiżjoni ġabet magħha furja kbira min-naħa tal-Misidjani, partikolarment dawk li jibgħatu l-itfal tagħhom għat-tagħlim reliġjuż u kif ukoll dawk it-tfal li għalihom il-mużew parti li hu sors ta' tagħlim huwa wkoll post fejn wieħed jibni ċerta ħbiberiji f'esperjenzi sbieħ ta' tfulija. Kien għalhekk li l-ġenituri ta' dawn it-tfal affettwati ser ikunu qegħdin iresqu petizzjoni sabiex il-binja Dun Ġorġ li ilha tintuża bħala mużew għal snin twal tibqa' topera u tilqa' fiha tfal li lesti jkomplu jsawru tfulija tagħhom fih dan din l-istituzzjoni. Fil-petizzjoni qed jiġi spjegat li l-għeluq ta' dan iċ-ċentru li ilu l-fuq minn 100 sena jilqa' fih dan tfal għaċċana t-tagħlim reliġjuż kapaċi jkun bidu sabiex aktar ċentri b'diffikultà iżarmaw ukoll. Apparti minn hekk fil-petizzjoni li diġà ġabret numru sostanzjali ta' firem minn residenti tal-Imsida, hemm spjegat ukoll li jekk id-demografija tar-raħal inqalbet ta' taħt fuq fl-aħħar snin, mela allura hemm aktar bżonn li t-tfal tar-residenti barranin ikunu mħeġġa huma wkoll li jersqu lejn ir-reliġjon Kattolika u jibdew jattendu l-mużew sabiex anke jieħdu l-esperjenza ta' tfulija fih dan il-komunità. Iżda kif spjegat fil-petizzjoni, din żgur li ma tistax issir għall-inqas fl-Imsida minħabba li issa fil-bidu ta' Settembru il-binja mistennija tieqaf topera. Fl-aħħar nett il-ġenituri spjegaw ma' Net News li huma ser jibqgħu jissiltu sabiex din il-komunità tal-mużew fl-Imsida tibqa' għaddejja u għalhekk ser ikomplu jitkellmu u jsemmaw leħenhom sabiex is-sabiħ li jsawwar fik il-mużew, speċjalment fi snin bikrin ta' tfulija, ma jintilifx.